Sinjuri għawek kif għedin taraw ser tibdaw kol wahda minn dik li għal-feature races fil-ġurnata tal-lum, il-klassi bronze għawek għanna il-Mediterranean Horse Racing Union Drivers Championship, il-leg ta' Malta għat jiftaħ propju dan il-kampjonat li jinġera ġo pajizi ovvjament differenti għal dawk li huma pajizi li jmissu mal-Mediterranja u l-ibħra interni tijaw. Għawek fl-ewel tiġri għanna l-Tony Boy għawek li ser jkun misjuq minn Boris Kechenkov ta' Serbia, bin-numru 2 Simplex Luther Mihaj Poan ta' Romanija, bin-numru 3 Alfa Dream Francesco La Rosa tal-Italja, bin-numru 4 mbat Livi Import 5 Ulis Royal, 6 Altessa ta' Viktor Burulev ta' Russja, bin-numru 7 Taljen Prior Tjar Nureddin tal-Alġerija, bin-numru 8 Special One 9 Tirana Sien ta' Mikael Kormi, bin-numru 10 Shahotier ir-rappreżentant Malti f'din il-lega wek Noel Baldacchino. Kif qegħdin taraw bidu tajjeb immens għal dawn il-parteċipanti, kif qegħdin taraw fuq quddiem hemmhekk għandna wieħed mill-parteċipanti barranin li issa ikun qiegħed jinqabeż hemmhekk minn Eman Attart li qed isuq iż-żimel tiegħu hawnhekk f'din l-okkażjoni u Lis Royal fit-tieni pożizzjoni, mbagħad insibu lil dak li huwa Alfa Dream ta' Francesco La Rosa man-naħa ta' barra jagħmel pressjoni immedjata Noel Baldacchino permezz ta' dak li huwa il-żimel tiegħu Shahotier hemmhekk li nexxilu jieħu il-kman biex bekk fir-raba' post mbagħad jgħaddi dak li huwa il-numru 2 ta' Simplex Luther misjuq minn rappreżentant ta' Rumanija hawnhekk Mihaj Poan. Bil-żwiemel li qegħdin javvanzaw hemmhekk man-naħa ta' barra jaraw hemmhekk lil Livi Import Charles Camilleri huwa wieħed ukoll mis-sewwieqa li mhumiex qegħdin jieħdu sehem f'dak li huwa dana il-kampjonat bħal manna hemmhekk ukoll lil Paul Gallia u Eman Attart, però ovvjament qed isuq ukoll f'din it-tiġrija hawnhekk tila tajjeb permezz ta' Livi Import 2 fuq naħda barra, 3 fuq naħda barra, mbagħad għandna attakk hemmhekk ta' dak li huwa żiemel ieħor hawnhekk f'dina il-kompetizzjoni qed jipprova jibda javvanza xi ftit minn issa hawnhekk in-numru dak huwa il-numru 7 Taljen Prior hawnhekk ta' Tjar Nureddin hawnhekk li qed jipprova javvanza issa f'din il-fażi tal-tiġrija hawnhekk permezz ta' Taljen Prior ukoll il-rappreżentant Alġerin, meta wara dawn mbagħad insibu fosthom lil Mikael Kormi hemmhekk permezz tal-żimel tiegħu Tirana Sien li qed okkupa pożizzjoni min-naħat ta' wara f'din il-fażi tal-tiġrija, meta issa dawn iż-żwiemel daħlu għall-aħħar 700 metru ta' tiġrija u hekk dejjem fuq quddiem Shahotier ta' Noel Baldacchino li issa iżid il-veloċità hemmhekk jibdew attakki fosthom ta' Livi Import kif ukoll għandna hemmhekk lil dik li hija Altessa Tut ta' Viktor Burulev li issa qiegħed jattakka tajjeb hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija. Hemmhekk 3 fuq il-naħa ta' barra Francesco La Rosa permezz ta' Alfa Dream għadu tajjeb hemmhekk fil-pocket ta' wara l-lider qed ikollu wkoll attakki oħrajn minn naħat ta' barra żwiemel oħrajn fosthom hemmhekk għandna lil Ulis Royal li għala missa wara l-lider jibda attakk ta' dak li huwa Tony Boy ukoll mal-naħa tar-rejla hawnhekk f'din il-faża tiġrija, però huwa Noel Baldacchino rappreżentant Malti hawnhekk li għadu fuq quddiem permezz ta' Shahotier minn dak li huwa Ulis Royal u Altessa tu man-naħa ta' barra Tirana Sien b'attakk tajjeb fl-aħħar ftit metri hemmhekk man-naħa tar-rejl Tony Boy Shahotier però jidher hawnhekk joħroġ nettament rebbieħ f'din il-faża tiġrija hawnhekk tmiem mill-isbaħ ta' dan iż-żiemel biex bekk joħroġ rebbieħ hawnhekk propju il-żiemel Shahotier missuq minn rappreżentant Malti Noel Baldacchino. Driver Noel Baldacchino with Shahotier, second horse number 5 Ulis Royal, Eman Attart, third horse number 1 Tony Boy driven by Serbian Boris Kecenovic, fourth horse number 6 Altessa Tut under the guidance of Russian Viktor Burulev. Noel Baldacchino ukoll ta' din rebħa fl-ewwel heat permezz ta' Shahotier żiemel li bdej tajjeb bih Noel mort quddiem sa mill-bidunet għamilt triq inti u fl-ebda ħin personalment ma nħossi li kien hemm xi dubju li stajt titlef fl-ewwel pożizzjoni. Iwa kelli numru ħażin bih imma ħatlu biex qisu tielet żiemel bih xi mmur quddiem għamiltu kuraġġ għax naf qatt ma kont soqtu ma naf li żiemel b'saħħtu għax rajtu kemm il-darba. Fid-dritta finali ovvjament wet kienet jistenna li xi żwiemel jersu viċin però xorta d-distak baqa' wieħed tajjeb no. Iwa ħassejtu fuq il-500 ħassejtu b'saħħtu qatt jista' jerbaħu għax ħassejtu żiemel b'saħħtu.
Nowell inti li għandek esperjenza vasta f'kampjonati wkoll internazzjonali, kemm importanti li sewwi li jkun qiegħed jieħu sehem f'kompetizzjonijiet bħal dawn jibda bil-kbir, jibda tajjeb rebħa. Iwa, fem, tieħu pjaċir tibda prebħa u f'sabaqa ieħor, issa naraw minn hemmu. Grazzi proset Nowell. Thanks. ukoll il-sitt ġrija tal-programm din hija il-klassi Silver hawnhekk bi 8 parteċipanti f'dak li hija t-tieni tiġrija mill-leg. L-ewwel wieħed tal-Mediterranean Horse Racing Union Championship għal dawk li huma sewwi hawnhekk għandna nista' ngħidu hekk 8 parteċipanti li ġejjin mill-klassi Silver biex bekk jaqdu dawn iż-żewġ tiġrijiet li kellna fil-leg ta' Malta qabel ovvjament dan il-kampjonat jimxi ġewwa pajjiżi oħra kif għedna aktar kmieni. Bin-numru wieħed hawnhekk Midnight Passion ta' Viktor Burulev għar-Russja, bin-numru 2 Apollon Desus Martin Kormi għal Franza, bin-numru 3 Danis Dan u l-Baldacchino għal Malta, bin-numru 4 Black Dream Boris Kechenkov tas Serbja, bin-numru 5 Dikendiment Tjar Nureddin għall Alġerija, bin-numru 6 Unruly Rainbow Mihai Pwan għal Rumanija, bil-numru 7 Big Finish ta' Rodni Gattu 8 Newman Pellini Francesco La Rosa għall-Italja. Biex bekk kif qegħdin taraw tiġrija li bdiet tajjeb hawnhekk f'din l-ewwel fażi tagħha, rat bidu tajjeb immens għal rappreżentant Malti Noel Baldacchino permezz ta' Danis Dan jirnexxielu jieħu l-kmand ta' din il-tiġrija hemmhekk segwit immedjatament minn dak li huwa hemmhekk il-rappreżentant tas Serbja propju Boris Kechenkov li għandu hemmhekk fideh lil-debba bil-numru 4 propju Black Dream kif dawn iż-żwiemel issa joħorġu jaraw warahom hemmhekk lil dak li huwa il-żiemel hemmhekk misjuq mir-rappreżentant Alġerin propju hemmhekk għandna lil dak li huwa il-Dick Endiman, ma naħa ta' barra però għandna pressjoni immedjata minn dak li huwa il-numru 6 Unruly Rainbow Mihai Pwan hemmhekk ta' Romanija li jinsab tila tajjeb f'dik l-ordni hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija nistgħu ngħidu hekk jokkupa dak li huwa il-tieni post, però jiġri bħalissa fil-mikxuf waraha Alpha Dream hemmhekk segwit minn naħa tiegħu minn dak li huwa Midnight Passion li fidejn Viktor Burulev hemmhekk jinsab bħalissa fil-sitt pożizzjoni, mbagħad dawn segwiti minn Apollon Desus li flimkien ma' Martin Kormi jinsab fil-7 post. Biex bekk kif qegħdin taraw dan żmien fadilhom madwar 1000 metru għat-tmiem ta' din it-tiġrija u dejjem Danis Dan ta' Noel Baldacchino li nfakrukom rebaħ l-ewwel tiġrija ta' dan il-leg hawnhekk dawn il-ġerreja qegħdin jieħdu punti li ovvjament ser jagħtuhom dik li hija r-rebħa tal-leg. Noel Baldacchino diġà akkwista 12 punt tal-ewwel tiġrija wara kif qegħdin taraw għandna mbagħad lil dak li huwa Ser Boris Kechenkov li ġittini fil-tappa l-oħra hemmhekk permezz ta' Black Dream segwi lil Noel Baldacchino Alpha Dream hawnhekk ta' Rodni Gatt mur fit-tielet pożizzjoni. Rodni Gatt li mhuwiex qed jieħu sehem bħala wieħed mir-rappreżentant tal-pajjiżi f'din il-tappa hawnhekk u f'din it-tiġrija fir-raba' post imur Midnight Passion hemmhekk flimkien ma' Viktor Burulev li wkoll kellu prestazzjoni tajba fl-ewwel tiġrija hemmhekk nistgħu ngħidu tiġrija li se tara 4 parteċipanti kompattati hawnhekk fl-ewwel postijiet. Apollon Desus ta' Martin Kormi qed jingħaqad magħhom hemmhekk fil-5 pożizzjoni kif dawn iż-żwiemel issa waslu għad-dritta finali attak tajjeb ta' dak li huwa Midnight Passion, però fuq quddiem għadu hemm Danis Dan minn Alpha Dream u Black Dream hawnhekk Midnight Passion u Apollon Desus ma' naħa ta' barra kif issa fadal l-aħħar 100 metru huwa Danis Dan għal Noel Baldacchino minn Alpha Dream ta' Rodni Gatt. Rodni Gatt qed jipprova jkompli bi pressjoni fuq Danis Dan, però Noel Baldacchino hawnhekk jorox rebbieħ it-tieni tappa nistgħu ngħidu hekk it-tieni tiġrija skużawni mit-tappa Maltija għal dana il-ġerrej
Żewġ rebħiet hawnhekk għal Noel Baldacchino minn dak li huwa żewġ tiġrijiet hemmhekk ukoll joħodlu bideħ Rodney Gadd f'din il-fażi hawnhekk wara tiġrija. Noel Baldacchino 2 minn 2 għalih fir-rappreżentazzjoni għal Malta. L-ewwel ovvjament b'dak li kien xaħotjer issa bil-żiemel dan iż dan. tal-kampjonat tal-Mediterran. Żewġ rebħiet illum wara nofsinhar fil-Marsa. Wara suċċess b'xaxuter imissu ukoll issa dak permezz ta' dan is dan. Noel Baldacchino nifirħulek ukoll ta' rebħa oħra fil-kampjonat tal-Mediterran. Konna qegħdin ngħidu kemm huwa importanti li tiftaħ bħit ta' suċċess u kemm importanti wkoll li tirbaħ iż-żewġ ħids li jkunu ġew organizzati. Proset. Iwa FM. Affarijiet sbieħ daw kellhom bżonn jibqgħu jsiru biex tkun kompetizzjoni ju fihom. Xaġa dwar din it-tiġrija, użajt l-istess tattika fl-opinjoni tiegħi li rajna b'xaxuter. Tmur quddiem sa mill-bidunet tagħmel it-trinti li darba kellek kadma jibsa fl-aħħar metri minn big finish. Iwa ġini numru tajb iż-żiemel jibda il-lidja jħobb jieċej jifhem. Tixkil ta' xejn fejn trid issuqu. Fl-ewwel tappa tal-Kampjonat tal-Mediterran Malta takkwista 24 punt grazzi għaż-żewġ rebħiet tiegħek no proset. Iwa, sa naraw l-oħrajn u kellna bżonn nibqgħu sejrin hekk. Grazzi ħafna lil Noel Baldacchino, nistidnu Noel Baldacchino biex jingħaqad ma' Lorraine Cunningham u anki sit ta' żiemel. U Malta fl-ewwel post kif għadnilkom Noel Baldacchino b'total ta' 24 punt. Sinjuri kif inixira issa nisimgħu l-innu nazzjonali ta' pajjiżna. L-innu nazzjonali Malti u għal ukoll il-preżentazzjoni uffiċjali. L-innu nazzjonali Malti se jitqassam hawnhekk il-trofej, però mbagħad ikonna l-innu Malti u nġibu rispettu ukoll lejn pajjiżna meta ikonna wkoll l-innu nazzjonali ta' pajjiżna biex xira qareb ta' Noel Baldacchino. Mela, fit-tielet post il-Franċiż Martin Cormi. Martin Cormi ċabċipa, sinjuri fit-tielet pożizzjoni. It-tieni post għal-Russja, Viktor Burulev. U kif għadna qabel, Malta tispiċċa l-ewwel, Noel Baldacchino b'24 punt.
We invite now, and we have together with us all the other participants in this international championship, Mediterranean International Championship. Thanks once again for being with us. TR Nureddin from Algeria, Mihai Paun from Romania, and Boris Kecenovic from Serbia, together with the other drivers and our media officer Lorraine Cunningham, who are coordinating and organizing this event in Malta.